Fl-oratorju tan-Naxxar qed issir wirja ta' madwar 70 qattus ta' diversi razets, fosthom Maine Coon, Siberians u Sphinx. Naviz Borġ Kaligari, waħda mill-organizzaturi ta' din il-wirja, spjegat li bid-differenza ta' firri oħra din id-darba il-membri tal-pubbliku għandhom iċ-ċans li adottaw qattus li bħalissa qed jgħix fis-santwarju. Pro xi ħaġa aktar speċjali li qed niċċelebraw isbuħet dawn il-qtates puri. Għandna wkoll kategorija ta' qtates li xi darba forsi kienu strays jew abbandonati qegħdin jikkompetu għal aqwa titli, però apparti minn hekk għandna l-NGO Clause magħna hawnhekk fejn qegħdin nippromovu l-adozzjoni tal-qtates. Sa dan il-ħin diġà ġew adottati tliet qtates. Għal din il-wirja tħallew jipparteċipaw ukoll numru ta' qtates ta' mingħajr pedigree. Minkejja dawn il-qtates mhumiex ta' razzett spuri, is-sħubija tagħhom xorta saħret lil kull min Marja Rom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.